Il-ħadd sar magħruf li Tonio Fenech jaħdem għal kumpaniji reġistrati fil-British Virgin Islands. Iżda sa ftit tal-jemilu kien qed jitkaża fil-Parlament kemm din il-ġurisdizzjoni mhix tajba għax sigrita. Dan anke jekk hu kien diġà involut f'dawn il-kumpaniji li beda jaħdem magħhom wara li spiċċa minn Ministru. Għalhekk kellu kumpanija l-BVI u issa wkoll kumpanija il-Panama għax trasparenti għalhekk kien imur fil-pajjiżi sigreti. Iżda brieħed dawk li seħ bħala pajjiżi sigriti, Tonio Fenech idaħħal ukoll xi ħaġa fil-but. Jirriżulta li ftit wara li ma baqax il-Ministru tal-Finanzi, Fenech sar chairman ta' kumpanija li s-sit reġistrat tagħha huwa fil-British Virgin Islands. Kumpanija li tagħha Tonio Fenech huwa chairman jisimha Abalone Asset Management u twaffqet f'Lulju 2015. Il-kap eżekuttiv tagħha huwa ċertu Roberto Colapinto. Fil-waqt li l-kumpanija hija reġistrata f'post meqjus bħala tax haven, fejn xogħol minn Mossack Fonseca li tissema f'Panama Papers isir bil-bosta. Fil-fatt kienu involuti fit-twaqqif ta' din il-kumpanija Morgan & Morgan li wkoll jissemmew bi prominenza f'Panama Papers. Minkejja dan fil-Parlament tkaża l-iktar minn darba b'min għandu interessi fil-British Virgin Islands. Dan huwa wkoll il-persuna illi skoprejna li fetaħ kumpanija segreta fil-British Virgin Islands li huwa pajjiż ieħor magħruf għas-segretezza. Fenech jagħti wkoll is-servizzi tiegħu lil Marlin Property Holdings u Primero Holdings, kumpaniji li twaffqu f'Malta f'Ġunju 2013 u Settembru 2014 u jservi bħala segretarju ta' dawn il-kumpaniji li s-sit tagħhom huwa First Name Group li wkoll huwa bbażat f'Tax Haven, din id-darba Jersey.